L-istħarriġ sar fost 1400 tifel u tifla li l-età tagħhom kienet ta' 11, 13 u 15-il sena. Mill-istħarriġ ħareġ li madwar 40% ta' l-istudenti ta' 11 u 13-il sena jikkonsmaw frott kuljum. Kienu biss is-subien ta' 15-il sena li naqsu l-konsum tal-frott. Fl-istess ħin li l-persentaġġ tal-adolescenti li jiklu frott b'mod regolari kien wieħed tajjeb, l-ammont ta' adolescenti li għandhom piż żejjed xorta waħda kien wieħed għoli. Fl-età ta' 11-il sena madwar 40% tas-subien kellhom piż żejjed, filwaqt li t-tfajliet kienu jammontaw għal 26%. Aktar ma kibru fl-età, aktar naqsu l-ammont ta' adolescenti b'piż żejjed, ħlifa tfajliet ta' 13-il sena. L-istess tħarriġ sab li t-tipjib fost tfal ta' 15-il sena kien inqas fl-2010 milli kien fl-2006. Interessanti li tkun hemm iktar tfajliet li jpejpu milli subien. Dwar il-konsum tal-alkohol, l-adolescenti kkonsmaw inqas minn kemm ikkonsmaw dawk tal-2006. L-ammont tal-luminata li xorbu l-adolescenti fl-2006 u fl-2010 kienu fl-istess livelli. Dwar l-attività sessuali ta' tfal ta' 15-il sena, 17% tas-subien u 13% ta' tfajliet qalu li kienu attivi sessualment. Id-Direttorat tas-Saħħa li jippreżenta dan l-istudju qal li kien sodisfatt bir-riżultati miksuba għalkemm hemm lokal titjib f'ċertu oqsma.